għalli xien għandina fedha xie ufnaf silli biex il-homer kien nispiċċa għax bini sir il-kejt Għatuna dak li ħakna, fruż bar zgur ma jiswix ħallux għal zbal jibber, ħajitna ħarmu ix U għalli xien ufnaf Nibrofi Mwix fil-kontrol tijem, kultant bat l-lezzjoni, jena attenzjoni, jen, fsal taħrab l-attenzjoni. I'm Einstein Walt Disney, Da Vinci Richard Branson. Kħedċil u għagħada Christy, u għagħada Magic Johnson. Da tijte jibilżu formulas, niftaqa da kħil-ħin, immaċi sija għara, ninsija mċwaħda di. Kieku din il-sistema l-inna ċan statina, dak li nafu nħorġu, gburin zgur tkunu bina. Nafilli nista nasal kif waslu ħafna nis, isimhom baqa' mnaqqax fl-istorja x'kbar bla' qis. Ja ħasra minn flok niktieb, saqsuni u nirrispondi, x'naf veru nirrispondi.